F'kummenti mal-medja, il-Prim Ministru Robert Abela ikkummenta dwar il-pubblikazzjoni ta' rapport tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika dwar l-ingaġġ ta' Amanda Muscat fil-Ministeru għal għawdex aktar minn 3 snin ilu. Intqal li f'dan il-każ il-persuna kwistjoni ħadmet għal 6 xhur u f'dak il-perjodu wettqet ix-xogħol li kien mistenni minnha. Importanti ferm li l-persuna kwistjoni ħadmet. Jiġifieri hawnhekk maħniex qed nitkellmu kif hemm allegat fil-kwerela ta' Repubblika dwar xi phantom job. Il-Kummissarju għall-Standards eskludih kompletament dak, anzi jikkonferma kemm il-persuna kwistjoni ħadmet, jagħmel referenza għal volum kbir ta' emails li kienet tibgħat, ġifieri m'hemmx kwistjoni li s-sigħat tax-xogħol tagħha tagħthom kollha, u l-unika kwistjoni li l-Kummissarju sab illi kien hemm nuqqas dwarha kienet jekk l-individwa kwistjoni kienet qed twettaq funzjonijiet fuq il-post tax-xogħol illi kienu jikkombaċjaw mat-titolu tal-kariga illi kellha. Ġifieri l-kwistjoni dawk huma l-fatti bl-aktar mod oġġettiv jirriżultaw mir-rapport tal-Kummissarju għall-Standards tantu hekk illi l-istess Kummissarju kellu l-fakultà illi jekk ħass li kien hemm nuqqas ta' natura kriminali kellu l-fakultà u tgħidha l-liġi stess din il-kapitlu 570 li jirreferi dan il-każ lil awtoritajiet oħra fosthom lill-Kummissarju tal-Pulizija xi ħaġa illi ma milix u allura la ma milix ifisser illi ma kellu ebda sejbien f'dak is-sens. Dr. Abela sostna li jura r-rapport tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika u ħan nota tal-apoloġija li għamel il-Ministru Clayton Bartolo. Dr. Abela ikkummenta wkoll dwar il-kwerela tal-Għaqda Repubblika. Imma mbagħad ukoll tara l-aggressività ta' it-ton ta' mibeda li hemm f'dik il-kwerela illi għandek din il-fera li l-Partit Nazzjonalista qed juża b'mod strateġiku biex jipprova jkisser fuq livell personali lill-Ministri ta' dan il-Gvern. Il-Ministri rajnija tiġri maċ-ċivil aktar qabel f'episodji differenti, jiena li għadat tattiċi intimidatorji mhumiex permissibbli, mhumiex aċċettabbli għalija l-politika tfisser ferm differenti minn hekk, politika hija għodda biex tagħmel il-ġid fuq dak ir-rapport qatt ma kellha tiġi kontemplata kwerela u inqas kwerela li semmi dak it-tip ta' reati naħseb huwa tal-mistħija għal min għamilha tal-mistħija l-Partit Nazzjonalista li juża din il-fera bħala estensjoni tal-politika ta' mibeda tiegħu.